Is-sitt edizzjoni ta' Summer Days Malta ġiet fit-tmima b'finali mill-aktar spettakolari fil-Park Nazzjonali ta' Taqali l-ħadd filgħaxija quddiem eluf ta' Maltin u turisti li nġabru għal dan l-appuntament li daħal fil-kalendarju mużikali ta' pajjiżna. Il-lejla finali kienet imżejna bismijiet ta' fama internazzjonali fosthom ir-reper Taljan Sfera e Basta. Rapper Żagħżugħ Kid Yugi, id-DJ Franċiż magħruf mad-dinja kollha Bob Sinclair, kif ukoll Albertino, Clara, Vidaloka u DJ Helen. Il-wirijiet tagħhom kienu mimlija ħajja u enerġija li temmu b'mod impressjonanti l-festa ta' Santa Marija. Din is-sena l-avveniment ingħata dimensjoni internazzjonali aktar b'saħħitha permezz tal-kollaborazzjoni mar Radio Taljan M2O u li ġabet magħha wkoll ammont kbir ta' viżitaturi mill-Italja li għażlu lil Malta biex igawdu dan il-festival. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li kienet responsabbli mill-organizzazzjoni espremit il-ħajr tagħha li dawk kollha li attendew u kontribwew biex is-sitt edizzjoni ta' Summer Days tibqa' waħda mnaqxa fil-memorja ta' dawk li attendew. L-awtorità temmet tgħid li diġà qed tħares il-quddiem lejn Summer Days Malta 2026.